Bekk, Casa della Mozzarella in-Naxxar. Jagħmlu wkoll platters dine-in jew take away. Koppja kbira fl-età li tikri post minant l-awtorità ta' djar qed tilmenta dwar problema li ilha għaddejja minnha l dawn l-aħħar snin. Il-post fejn tgħix fih din il-koppja fħal qormi u mimli moffa u imdita. Bis-saqaf tal-kurutur, is-saqaf tal-kamra tal-banju, l-kamra tas-sodda, bil-ħitan tal-kmamar kollha, swidija u moffa kullimkien. Tkellimna ma' Catherine De Manuele illi tgħix f'dan il-post u li qed tgħid li din il-moffa u l-umdità kollha qed taffettwala saħħitha. Toħdina l-amara kollha. Kollha. Qed nieħdu biċċa xogħol aħna nqogħdu nimsħuh. Sax ikun noqogħdu sejrin hekk. Noqogħdu nimsħu saqfu kull sena. Ma aħna messax ikun aħna tnej anzjani. Jien għandi 70 sena u raġel 67. Messax ikun dejjem ma niflax. Il-koppja ilha 6 snin tikri dan il-post mingħand il-gvern li ma post huwa mikri lill-gvern mill-privat. Bil-problema ilha għaddejja l dawn l-aħħar 6 snin, Catherine tilmenta li l-każ qed jaqa' fuq widnejn torox. U dejjem jgħidulna għax ma tiftħux meta aħna niftħu u mhux veru xejn. Għad il-problema ilha sejra fuqna. Immorru l-ħabżi u jgħaddu żmien bina. Jew jqogħdu jitqgħu fuq it-telefon ta' tkellimhom. Imma uffiċjal tekniku tal-Awtorità ta' Djar li Net News tkellem miegħu qalilna li l-każ beda meta kien daħal ammont ta' ilma minn appoġġ mikxuf. Qal li minkejja li l-post kien tbajjat l-umdità reġgħet ħarġet. Temm jgħid li dwar dan il-każ l-Awtorità ta' Djar bħalissa tinsab fil-proċess li titlob stimi biex isir xogħol sabiex ikun żgurat li l-moffa u l-umdità mhux ġejjin minn xi dħul ta' ilma u biex eventwalment ikun stabbilit minn fejn ġejja il-problema.